E kif f'dawn il-jiem qed jittella l-Festival Nazzjonali tal-Ktieb, żorna ċ-ċentru tal-Mediterran għal-konferenzi fejn ħadna l-kummenti ta' dawk preżenti. Staqsejna l-itfal dwar x'tip ta' kotba jħobbu jaqraw. Iktar tkun adventure, fiction ukoll, nħobb naqra fuqu, kif inħobb naqrahom dawk il-kotba li insir naf fuq l-affarijiet u kif ikunu, eżempju kif tirġi x-xita. Ħafna affarijiet, ġieli differenti, ġieli normali. Polopetto. Lucy the Poor Puppy bl-Ingliż. Għax jiena inħobb ħafna l-annimali u l-iktar annimal favorit tiegħi huwa l-klieb. U għandu storja vera sabiħa u interessanti għat-tfal. Jiena l-iktar inħobb huma l-kodba twal bħal Harry Potter u speċjalment l-iktar favoriti tiegħi ta' Rick Riordan bħal Percy Jackson u Heroes of Olympus. Imma hemm xi ftit interessawni tal-Malti wkoll. U fid-dawl tal-era diġitali li qed ngħixu fiha, il-ktieb għadu b'saħħtu daqskemm kien fil-modi. Naħseb fil-fatt żdiedu speċjalment għażla tal-Malti. Il-kotba ta' tfal bil-Malti jisplodew kważi huma interessanti ħafna, koloriti, imma għażla vasta ħafna. Biex iħajru iktar l-tfal u lin-nies jaqraw, inħoloq kunċett fejn il-ktieb jieħu l-ħajja permezz ta' dik imsejħa augmented reality. Nemmen illum tant hawn kompetizzjoni, tant it-tfal speċjalment jistgħu jaljenaw ruhom Facebook, bl-internet b'dan l-affarijiet li ddeċidejna li nippruvaw nagħmlu xi ħaġa naqa' differenti u aħna fil-Kastana nużaw l-augmented reality. Madankollu l-ktieb għadu u żgur se jibqa' mezz ta' tagħlim u tgawdija għal ħafna nies.